2 ta' Jannar, San Basilju l-Kbir u San Girgor Nazianzenu. Dawn iż-żewġ qaddisin li llum il-Knisja tonorhom it-tnejn flimkien kienu ħbieb kbar ta' xulxin, qishom żewġ aħwa. Għexu fl-istess żmien u fl-istess pajjiż, studjaw flimkien, kienu studjużi kbar, saru qassisin u isqfijiet u saħansitra wara mewthom it-tnejn ġew magħrufin bħala dutturi tal-Knisja. Inkwantu San Basilju l-Kbir nafu li twieled tal-ħabta tas-sena 330 u miet 379. Fil-familja ta' Basilju insibu li n-nanna tiegħu kienet Makrina l-Kbira, missieru Basilju x-Xieħ, ommu Emilja, oħtu Makrina żgħira u ħutu Girgor isqof ta' Nissa u Pietru isqof ta' Sebaste, huma wkoll qaddisin. U twieled f'Ċesarea, Kappadoċja, illum parti mit-Turkija. Meta kien qed jistudja f'Ateni, iltaqa' ma' Girgor Nazianzenu u sar ħabib kbir tiegħu. Laħaq tabib, matematiku famuż, filosofu u astrologu. Influenzat minn oħtu Makrina, ħalla d-dinja u mar jgħix bħala eremita u waqqaf monasteru fuq ix-xmara Iris fis-sena 358. Fis-sena 364 ġie ordnat saċerdot minn Ewsebju, arċisqof ta' Ċesarija. Tant kien saċerdot kapaċi u ħabriki li l-ħabib tiegħu Girgor kien qal dwaru l-isqof mexxa l-poplu u Basilju mexxa l-isqof. Fis-sena 370 ġie elett arċisqof ta' Ċesarija bħala s-suċċessur ta' Ewsebju. Irnexxielu jqajjem responsabbiltà soċjali fost l-insara billi hu stess kien jittallab biex jinbnew sptarijiet, orfanotrofi u skejjel. Ħadem ħafna kontra l-ereżija ta' Arju li kienet tiġħad id-divinità ta' Kristu. Sakemm miet fl-ewwel ta' Jannar tas-sena 379, fl-età ta' 49 sena, baqa' dejjem attiv, b'elokwenza kbira u b'karità immensa li tawh l-isem ta' kbir f'ħajtu u ta' duttur tal-Knisja wara mewtu. Kien jgħid il-ħobs li ma tużax u il-ħobs ta' minnu bil-ġuħ, l-ilbies li għandek fil-gwardarobba u l-ilbies ta' minnu arwien, is-sarbun li ma tilbis huwa s-sarbun ta' minnu ħafi, il-flus li għandek imwarba huma l-flus tal-fqar, l-atti ta' karità li ma tagħmilx huma inġustizzji li inti wettaqt. Inkwantu San Girgor Nazianzenu li twieled għal-ħabta tas-sena 330 u miet għal-ħabta tas-sena 389, nafu li twieled f'Nazianze, Kappadoċja, u missieru kien Girgor Nazianzenu x-Xieħ, ommu nonna, ħuh Ċesarju u oħtu Gorgiona huma wkoll qaddisin. Kellu temperament differenti minn ta' ħabibu Basilju, kien aktar miġbur tagħlih waħdu u jħobb il-kwiet. Meta ħabibu mar eremita u mar warajh. Fis-sena 362 ġie ordnat saċerdot u fis-sena 372 ġie ikkonsegrat isqof ta' Sisima mal-ħabib tiegħu San Basilju li kien isqof ta' Ċesarija. Fis-sena 380 sar il-Patriarka ta' Kostantinopli. Sena wara irtira f'Nazianze fejn mar fil-Kwiet jitlob, jikteb u jippritka sakemm miet fil-25 ta' Jannar tas-sena 389 fl-età ta' 64 sena. U wkoll duttur tal-Knisja. San Girgor
u wieħed mit-tliet teoloġi l-kbar tal-Kapadoċja, kolonni tal-Knisja fi żmienu flimkien ma' ħabibu San Basilju u San Girgor Nessenu, hu San Basilju. U magħruf bħala Duttur tat-Trinità, kienu l-ewwel wieħed li sejjaħ lil Madonna Omm Alla. Dan li ġej huwa qari mid-diskorsi tal-Isqof San Girgor Nazianzenu fuq il-ħbiberija tiegħu ma' San Basilju. F'Atene konna qisna l-ilma ta' xmara imnisla minn għajn waħda. Il-ġibda għall-erf bħal qasmitna f'żewġ nixxijat għaddejjin kull waħda fi triq għalija li Alla mexxihom biex jerġgħu jersqu lejn xulxin u jitwaħdu mill-ġdid fil-ġirja tagħhom. Konna qisna ruħ waħda, iżżomm żewġ itzma. Tassew li mhux ta' min joqgħod fuqhom dawk li jgħidu li kollox jinsaq f'kollox, imma kulħadd għandu jemminni meta għalina t-tnejn ngħid li konna il-wieħed fl-ieħor f'kollox. Sew il-wieħed sew l-ieħor konna nsibu l-qawwa ta' ruħna fil-ħidma u l-istudju, fil-li ngħixu bit-tama tal-ħajja li ġejja u nitħejjew b'mod li qabel ma noħorġu minn din il-ħajja inkunu diġà qisna tħanna u tlaqna għall-oħra. B'dan il-ħsieb quddiem għajnejna konna ngħaddu jiemna u nagħmlu kollox fid-dawl tal-kmandamenti ta' Alla u nfittxu li nħeġġu l-imħabba għall-virtù. Mhux biex nintafaħ bija nnifsi, imma nista' ngħid li aħna konna għal xulxin bħal rigla jew skwerra li turik xi ħaġa mhix dritta jew mawġa. Xi wħud mill-bnedmin kisbu titlu jew għax wirtuh mill-familja jew għax rebħuh huma stess bis-saħħa ta' xi emil jew bit-taħbit tagħhom. Imma lina l-aqwa ħaġa u l-isbaħ titlu kien li nkunu u nissejħu insara. Jalla l-eżempju ta' dawn iż-żewġ pilastri tal-Knisja fi żminijiethom iwassalna biex nagħmlu l-mistoqsija kruċjali għalina l-insara. X'kontribut nista' nagħti jien fil-komunità nisranija tiegħi? Bit-tagħlim, bit-talenti jew bl-esperjenza tagħna nistgħu niddedikaw xi ftit aktar ħin f'servizz lejn il-parroċċa, il-komunità jew l-għaqda spiritwali li fija il-mulej jixtieqna nkunu? Qatt mhu ser jiddispjaċina li nkunu użajna id-doni u t-talenti tagħna biex ngħinu lil ta' madwarna jersqu aktar viċin ta' Alla. Jekk nagħmlu dan, il-mulej ifawwarna bis-slim tiegħu u li wiegħed ukoll li jħejji għalina post ta' ġieħ fis-saltna tiegħu. Talba. O Alla, inti ddawwar il-Knisja tiegħek bl-eżempju u t-talim ta' San Basilju l-Kbir u San Girgor Nazianzenu. Għamel li bl-umiltà kollha nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Amen.